Is-sistema tal-e-ID Maltija, illi titmexxa minn Identity Malta, kisbet l-ogħla ċertifikat ta' sigurtà lokali u anke fuq livell Ewropew. U isseda fil-proċess li tiġi rikonoxxuta b'mod uffiċjali mill-eIDAS. Din hija l-pjattaforma ewlenija tal-Kummissjoni Ewropea għal transazzjonijiet siguri bejn pajjiż u ieħor. Dan ifisser li kull min għandu eID f'Malta se jkollu aċċess għal diversi servizzi virtwali li joffru pajjiżi Ewropej oħra, fosthom servizzi marbuta mat-taxxa jew servizzi ta' saħħa. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għall-E-Idna li ġiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat. Hawnhekk ġie spjegat ukoll li s-sistema lokali tal-identità għaddiet minn assessjar rigorus minn esperti Ewropej biex tkun żgurata s-sigurtà u l-awtentiċità tal-informazzjoni bejn il-fruntieri. Ġie spjegat ukoll li għall-ewwel darba kemm ilu jsir dan il-proċess, Identity Malta se tkun qed tassessja pajjiżi oħra li jistgħu jikkwalifikaw. Bl-ewwel assessjar se jsir fuq l-iskema tal-Awstrija. Is-Segretarju Parlamentari qal ukoll li dan ta' benefiċċju kemm għan-negozji kif ukoll għaċ-ċittadini u anke għas-servizzi tal-Gvern Ewropej għaliex jippromovu l-fiduċja u l-konvenjenza fit-twettiq ta' tranzazzjonijiet online. Dawn iċ-ċittadini kollha Maltin u mhux qed intuhom il-fakultà li jaċċessaw servizzi online illi qabel ma kellhomx l-istess fakultà li jaċċessaw. Fl-istess ħin allura qed nissemplifikaw issa mhux biss il-burokrazija tagħna, ġifieri qed innaqsu ċertu xkiel li burokratiku li jkun jista' jeżisti f'pajjiżna, imma issa saħansitra qed immorru lil hinn minn xtutna. Qed innaqsu l-burokrazija fuq livell li jisboq il-frontieri tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Identity Malta Anton Savasta spjega li l-karta tal-identità Maltija u d-dokumenti ta' residenza elettronika li tnedew dan l-aħħar tfasslu mill-bidu ned b'mod li jippermetti din it-tip ta' ħidma. L-Aġenzija se tkun ukoll qed tinforza t-two-factor authentication b'mod obbligatorju fix-xhur li ġejjin. Dan se jsir b'mod gradwali skont il-gruppi u se jkun imqassma skont l-età. Bekk l-eID ħankunu qegħdin inżidu iktar sigurtà fuqha.